Il-grupp parlamentari iddeċieda li d-diskussjoni dwar mozzjoni ta' sfiduċja min-naħa tal-oppożizzjoni tibda kif nafu nhar it-tnejn, tkompli s-seduta fil-għaxija nhar it-tlieta u anki nhar l-erba' bil-vot jittieħed il-ħamis. Nagħna jkun ifisser li kif qalulna l-oppożizzjoni jixtiequ sija min-naħa tagħhom, jekk jixtiequ l-oppożizzjoni iktar minn sija, aħna wkoll disposti li dik tiżdied u mmorru allura l-votazzjoni il-ġimgħa fl-offsinar. Il-votazzjoni fixin se ssir il-ħamis? Fl-offsinar. U kemm se jkun hemm kelliema minnaħa tal-gvern? Il-gvern sissa għandu bżonn disa' sigħat ta' diskussjoni. Le, sissa sa dal-moment li titkellmu għaddu ma sarx komunikazzjoni. Kienu preżenti il-membri kollha tal-grupp parlamentari għad din il-laqgħa? Sorry? Preżenti kollha membri parlamentari għad din il-laqgħa? Kien hemmx deputat li mhux ma kienx qiegħed preżenti, u xi ħadd ieħor qed isir. Kollha taw spjegazzjoni imma fejn ma ġewx? Ma m'hemmx għalfejn jagħtu l-ispjegazzjoni dwar il-sabta partit. Il-lista tal-speakers magħżula, David, minnaħa tal-gvern? Le, ħadd tiġi mhux magħżul, diġà min talab li jitkellem u kien hemm bil fil-grupp parlamentari, però dik issir fil-mument opportun li nitkellmu bejnietna mhux bil-forsi sija kull wieħed jista' jkun nofs sija jew nirranġaw kif dejjem. Grazzi ħafna, ringrazzjak.